L-awtopsja fuq il-katavru ta' Ruben De Bono ta' 39 sena minn Ħalkirkop hija waħda inkonklusiva. L-investigaturi għadhom qed jippruvaw jħollu l-kobla mħabbla brabta ma' dal-każ li seħħ it-tnejn wara nofsinhar f'Ħalkirkop. Kien One News li t-tnejn filgħaxija irrapporta s-sejba ta' raġel mejjed f'garax btier fil-ġenb ta' rasu. Iżda sa issa l-awtopsja konfermat biss li r-raġel miet btier wieħed fil-ġenb tal-lemin ta' rasu taħt widneħ. L-arma li allegatament intużat senter taż-żewġ tal-marka Davide Pedersoli instabet madwar 3 metri il-bot minnu. Dan qed iħasseb lill-investigaturi għaliex qed jintqal li huwa impossibbli li De Bono poġġa l-arma huwa stess fejn instabet. L-investigaturi qed jiffokaw ukoll l-istħarriġ tagħhom madwar messaġġ li ntbagħat mill-mowbajl tal-mejjed lil-oħtu. Iżda li qed iħasseb l-iktar lill-investigaturi huwa li fil-post fejn instab mejjed De Bono minkejja tfittxija intensiva li saret ma nstabx il-mowbajl tiegħu minkejja l-fatt li oħtu irċivit messaġġ minn għandu ftit ħin biss qabel. Il-messaġġ kien jgħid tħallix lil missierek jiġi l-garaxx, għid lill-ommok illi mhux se ninkweta iżjed. One News huwa informati li l-pulizija tkellmet fit-tul ma' qraba u ħbieb tal-vittma sabiex tistabilixxi l-aħħar movimenti tiegħu. Nifhmu li anke qed jieħdu kampjuni tal-gunshot residue minn fuq numru ta' persuni li allegatament kienu l-aħħar nies illi kellhom kuntatt ma' De Bono. Minħabba li għadu mhux ċert kif seħħ il-każ, il-Maġistrat Joseph Apa Bologna għadu ma tax ir-rilaxx tal-katavru sabiex issir id-difna. L-investigazzjonijiet qed jitmexxew mill-Ispettur Keith Arnaud, il-kap tal-iskwadra ta' l-omiċidi, flimkien mal-Ispettur Kevin Pulis tad-Distrett.